ċini għal esperienza taħkum kull darba li se tkunu se s-sifru jakija bħal tijaj illi inneħu li iż-żarbun jankella jordnaw li sabiex inneħi iċ-ċinturin u xorta wahda jitoqlok l-alarm zgur illi ma tkunx qed tistenna din l-esperienza ftit minuti qabel ma s-sifer. Din it-tfittxija tas-sigurta issir minn grupp ta' ħaddiema illi normalment dejjem narawhom qabel ma nsifru. Madankollu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta hawn tim sħiħ ta' ħaddiema illi huma msejħin bħala l-Aerodrome Services illum se nkun qegħdin nlaqgħakom magħhom. L-Aerodrome Services huwa magħmul minn erba' uffiċjali u 11 il-koordinatur. Dawn il-ħaddiema jieħdu ħsieb is-sigurta tad-dawra kollha tal-ajruport. Is-sorveljanza tibda wara li jingħataw permess mit-torri tal-kontroll sabiex jitlu fuq ir-runway. So, via hotel request to enter runway 13 for inspection. 6 enter runway 13 for taxiway hotel. Waħda mill-ħidmiet prinċipali tagħhom f'din id-dinja moderna u teknoloġika hija li jaraw li jżommu l-ajruport sigur. Regolarment inkunu qed infittxu għal forsi xi spillages żjud fuel li jista' jkunu tilfu l-ajruplan hydraulic, right? Jista' jkollna bolts, chips, anything li jista' jkun ta' deterrent għal safety ta' ajruplan meta jiġi biex jinżel jew jitla' fuq runway. Importanti huwa li t-tarmak tar-runway ikun nadif, nuqqas ta' dan jista' jikkawża konsegwenzi katastrofiċi. Waqt ir-ronda li għamilna jinstab oġġett li għalkemm huwa żgħir jista' jikkawża wkoll inċident. Il-membri tal-Aerodrome Services jagħmlu 3 rondi matul il-ġurnata u ronda bil-lejl u jekk ikun hemm rapport minn kaptan ta' ajruplan issir spezzjoni immedjatament. Anka ruqgħa ta' żejt jista' jikkawża inċident. Ħidma oħra ta' rutina hija dik li jbeżżgħu l-asafar li jistgħu joħolqu periklu lill-ajruplani. Meta jkollna wildlife activity. Ikonna safar ġifiri fil-viċinanzi tal-runway u naraw li ikunu ta' deterrent tal-ajruplani. Għandna din founder li hija scarecrow, all right, tagħmel ħoss partikolari biex inkerċu ta' safar dejjem. L-iktar għasfur li huwa ta' periklu fl-ajruport huwa l-isturnell. Ftit jistgħu jimmaġinaw li għasfur wieħed li jiżen ftit grammi jista' jgħedde tajruplan mimli passiġġiera li jiżen mijiet ta' tunnellati. Il-wasla ta' t-titjira ta' l-Emirates tfisser ukoll impenn għall-Aerodrome Services. Minħabba li dan l-ajruplan huwa wieħed kbir ikun jeħtieġ is-servizz li jissejjaħ follow me. Dan is-servizz huwa wieħed fejn l-ajruplan jiġi skorta tal-pożizzjoni fejn ikun irid jipparkja. Għal-ħaddiema ta' l-Aerodrome Services dan ix-xogħol kollu hija waħda ta' rutina, iżda xogħol li jrid isir kuljum sabiex l-ajruport ikun funzjonabbli u iżjed sikur.